l ezekutif Nazzjonali tal-Partit Laburista approva l-proċess li bih l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. L-eżekutif approva l-agenda u d-dati għal konferenzja ġenerali u l-kongress tal-membri. Il-nomini se jinfetfu nar 2-9 ta' deċembru u jgħal l 11 ta' deċembru. Il-konferenza ġenerali se sir nar 2-6 u 3-7 ta' jannar. F'kas ta' aktar minn zewċ kandidati kunem vot fi' 7 ta' jannar biex l-aktar 2 li jġibu għamon ta' voti jgħaddu għal votazzjoni tal-kongress. Il-kongress se jisir fl-10 u fi' 12 ta' jannar. Bil-votazzjoni mill-mem l fil-11 ta' jannar. Il-Komissjoni Elettorali tal-Partit Laburista fl-imkien ma' l-istrutturi rispettivi se tkun responsabli mill-proċess elettorali kollu. Dan kollu ġi maqbul flaqa tal ezekutiv tal-partijt laburista li saret it tnejn fil-axija. 24 sijan wara li f-messaċ il li il-Prim-ministru ħabar li se u jiskatta proċess biex jinħatar meċċej ġdijt. Fuq barra tal-istess li fija saret il-laqa, miet ta' partitarji laburisti mlew triq f-manifestazzjoni spontanja pal turija ta' poċ lejn Joseph Muscat. $dħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li xandru Fuq1. Permezz ta' One Play.